Nihdu pjaċir li l-Partit Nazjonalista qed iqiet il-proposti f'kuntesta strateġija mill-istess partit. Dan importanti għaliex juri viżjoni. Ekst arret laqda ta' Soċjetà Ċivili Repubblika waqt la wa li kellha mal-kap tal-Partit Nazjonalista Adrian Delija laqa li saret biex jiġu diskussi 16 il proposta r-reforma Kostituzzjonali li ġew publikati t-tnejn mill-Partit Nazjonalista. E Id-drindelija saħaq li l iskop ta' dawn il-laqatu li jismaw jara proposti u kritika minn kull parti ta' soċieta' għalix il-Kostituzzjoni ija ta' n-nis. Dan al-kontra ta' dak li għamil il-Gvern meta' decida minnajr ma' għafzal il president li jaqbatu jibat il-proposti tijaw l-Kommissjoni Venezia il kap tal-Partit Nazjonalista saħaq li b'kuntrast tal dan laġir tal-gvern, il-Partit Nazjonalista informa il l-President qabel pubblika l-proposti li kien ilu jaħdem fuqhom ix-xure. Waqt li stess laqa, Republika qablet ma' numru ta' punti fil-waqt li suġġeriet proposti oħra. Id-Drindelija fankar li apparti dawn is 16 il-proposta, il-Partit Nazjonalista kien diġa ħareċ 15 il-proposta oħra dwar governanza tajba u li il-Partit Nazjonalista se jibqa miftuħ għal kull suġġeriment biex il-Kostituzjoni ta' Malta verament tkun tannis nies u mux tal-gvern tal-ġurnata. Republika ringrazzjaw l partit Nazjonalista għal din il-laqa fil-waqt li stqarru li kienet saret talba l-laqa mal ministru Robert Abela u um mal ministru għal ġustizja Edward Zammit Lewis l għal gvern sal-lum għadu jahrab minna. Intant, qabel din il-laqa li għalija attendew il sekretari ġenerali tal partit Nazjonalista Francis Zammit Dimek, l-ex komissarju Ewropew Tonio fl flimkima deputati Chris Said, Jason Azzopardi u Kerola Quirina, Adrian Delia, il-taqaw netwerk tal-soċjetan ċivili.